Matul l-2020, Malta kienet it-tieni l-iżjed pajjiż fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea fejn in-nies igawdu l-aktar snin ta' ħajja fi stat tajjeb ta' saħħa. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Dawn iċ-ċifri jgħoddu n-numru ta' snin li persuna tgħix mingħajr ma tkun limitata milli tagħmel xi attività. Skont dawn iċ-ċifri in-nisa f'pajjiżna jgħixu medja ta' kważi 71 sena fi stat tajjeb ta' saħħa, waqt li l-irġiel jgħixu medja ta' kważi 70 sena fi stat tajjeb ta' saħħa. Anki fl-Unjoni Ewropea kollha kemmi, in-nisa wkoll jgħixu fi stat tajjeb ta' saħħa aktar mill-irġiel. Skont il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, in-nisa jgħixu madwar 64 sena fi stat tajjeb ta' ħajja, waqt li l-irġiel jgħixu madwar 63 sena. F'din l-istatistika hija biss l-Iżvezja li għandha n-nies li jgħixu aktar snin ta' ħajja fi stat tajjeb ta' saħħa minn pajjiżna. Hawnhekk joħroġ kif in-nisa u l-irġiel fl-Iżvezja u f'Malta biss jaqbżu is-70 sena ta' snin ta' ħajja fi stat tajjeb ta' saħħa.